Il-lejla tajba l-kulħadd. Inqmu bil-wieqfa u nibdew it-talb tagħna permezz tal-kant. Nieħdu l-files tal-kant li hemm fil-bankijiet, insibu paġna numru 36, page 36. Kantaw l-innu Ngħixu l-kelma, it-tielet u r-raba' strofa. X'tiswa il-fidi mingħajr lemin, i-fidi mejta bla frott fis-snin. Ngħixu il-kelma għax b'kitba sarraf, jekk nindew bija mingħajr twemmin. Fil-bib ninsab jgħid il-mulej, qiegħed inħabbat donnu għal xejn. Jekk xi ħadd jismani jiftaħ li l-bib, għandu nikol jiena niklu bħal-ħbieb. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U l-mulej der lill-Abram ħdejn il-ballut ta' Mamri. U hu kien fil-bieb tal-Arix, fl-aqwa tas-sħana tal-jum. U rafa' għajnejh u ħares, u ra 3 irġiel weqfin qudiemu. U malli rom mar jiġri jilqagħhom mill-bieb tal-Arix, u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu riġlejkom u strieħu taħt is-siġra, sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejqu. Imbagħad tibqgħu sejrin, għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. U huma qalulu: Tajjeb, għamel kif qed. U Abraham ħaffef lejn l-Arix, ħdejn Sara, u qalilha: Fittex lesti 3 sijan smid, għaġnu u għamel ftajjar. U Abraham mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġol tari u sabiħ u taħ lill-qaddej u dan fittex lestih. U ħa l-baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qiegħdhom qudiemhom. U hu baqa' bil-wieqfa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu. U staqsewh: Fejn Sara, martek? U hu weġġibhom: Hemm fl-Arix. U qallu: Nerġa' niġi għandek bħal dan żmien sena u wara Sara martek ikollha iben. U Sara kienet qiegħda tissemma minn bib l-Arix u hu kien warajh. Abram u Sara kienu xjuħ imdaħla fiż-żmien u kienet waqfitilha l-imxija tan-nisa. U Sara daħket u f'qalbha qalet: Wara li tbilt u sidi diġà xieħ sa jkolli l-pjaċir. U l-mulej qal lill-Abram: Għala daħket Sara u qalet: Tgħid minnu li sa nilet meta jinxjaħt. Hemm xi ħaġa qibsa żejjed għall-mulej. Bħal dan iż-żmien sena nerġa' niġi għandek u Sara jkollha iben. U Sara ċaħdet u qalet: Ma tħakkx għax beżet. U hu qalilha: Le, tħaq żur. U l-mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien weda. U Sara tqalet u wildet iben lill-Abram fix-xjuħitu, fi żmien li kien qallu Alla. U
U Abram semma l-ibnu li twelidlu li kienet wilditlu Sara, Iżak. U Abram ħaten l-Iżak meta kellu 8 ijiem, bħalma kien ordnalu Alla. U Abram kellu 100 sena meta twelidlu ibnu Iżak. U Sara qalet: ġib li tbissima Alla, kull min jisma' jitbissimli. U żiedet tajt: min kellu jgħidlu lill-Abram li Sara kellha tfal? Għax willitlu iben fix-xuħitu. Il-kelma tal-mulej. Min barra ir-rakkont ta' tnissil u t-twelid ta' Iżak, din il-ġrajja tal-lejla tfakkarna fil-ħtiġijiet kollha, fil-bżonnijiet kollha li jkollha koppja. L-ewwel bżonn li jkollha koppja li trid tibni familja hu il-bżonn ta' tfal, il-ħtieġa li jkun hemm it-tfal. Imma ma dan il-bżonn ta' tfal ikun hemm jimbtu jikbru bżonnijiet oħra. Propju minħabba l-bżonn biex tinbena familja, ikun hemm il-bżonn tad-dar, ikun hemm il-bżonn tax-xogħol, ikun hemm il-bżonn tal-qlieħ tal-flus, ikun hemm il-bżonn tal-ħbiberiji, tal-kuntatt almenu ma' persuni oħrajn li huma qrib tal-familja. U ħafna bżonnijiet oħra illi nistgħu niġbruhom f'dan il-bżonn tal-koppja li jkollha tifel, li jkollha tfal. Imma jekk qed tinnutaw il-ħin kollu qegħdin nitkellmu minn bżonn. Tant kien qawwi dan il-bżonn f'Abram u f'Sara l-mara tiegħu, il-bżonn li jkollhom tifel illi Abram prova jsolvih kif ried, kif xtaqgħu. Prova jsolvih dan il-bżonn kif ħadem moħħu, kif irraġuna brasu. Fil-fatt ma qrajniex fl-istorja, imma ftit qabel l-istess Sara tikmanda lill-Abram biex imur jidħol f'intimità mas-siftura Ħagar li kienet Eġizzjana biex ikollu tifel minnha. Tant kemm Abram u Sara li kienu miż-żewġejn kienu qatgħu qalbhom li jkollhom tifel minn tagħhom. U allura hawnhekk għandna stejl, għandna mod ta' kif dak li jkun jipprova jsolvi l-problemi tiegħu. Ħafna drabi u hekk. Spiss nagħmlu bħalma għamlet Sara u bħalma jagħmel Abram, insibu shortcut, insibu way out biex nippruvaw minn għalina nsolvu d-diffikultà tagħna. Imma x'ġara? Ħagar tqalet, Ħagar is-siftura ta' Sara tqalet, kellha tifel semmietu Ismael u Sara bdiet tgħir għal Ħagar. U Abram ma setax iżomm b'Sara. U Sara waqgħet f'depressjoni. U Sara bdiet tħossha iktar mhix kapaċi. Fl-istess waqt Ħagar bdiet tħossha tieħu r-rieh fuq Sara ma' Abram. Tgħidu li dan xi fisser dan kollu, ara xi fisser u ħanifhmuha kemm sabiħa. Kultant fil-ħajja tagħna tal-koppja, fil-ħajja tagħna tal-familja, nippruvaw insolvu problema u nsibu soluzzjoni għall problema kif tgħidilna rasna. Isemgħuha, mingħajr ma nkunu attenti biżżejjed għal x'konsegwenzi se ġġejb dik is-soluzzjoni fuq ir-relazzjoni. Li kieku Abram u Sara ħasbu ftejt, ma setgħux possibbli jimmaġinaw li kif Ħagar kienet se titqalu jkollha tifel se jinqalgħu problemi ta' għejra, żewġ nisa, ta' relazzjonijiet bejn Abram, Ħagar u Sara. Possibbli ma jaħbaġx ma' moħħok dan? Ma tiqafx tirrifletti, ma neqfux nirriflettu, mhux hekk jiġrilna meta biex insolvu l-problema tal-ħobs, il-problema tal-flows,
nażlu li naħdmu iżjed għaskapitu dbati imbagħad ir-relazzjoni. U aħna dan ix-xogħol kollu qed nagħmluh fl-aħħar mill-aħħar għar-relazzjoni. Intom tafu li jiena għadni nkun ħafna mal-arajjes u għadha mill-affarijiet li ngħidulhom lill-arajjes hija dejn oqgħodu attenti ħafna biex intom u tibnu il-house ma tkisrux il-home. Intom u tibnu id-dar ma tkisrux ir-relazzjoni. Għax faċli ħafna tiġri. Mela, għandi tfal, forsi għadhom fil-primarja, forsi forsi kibru iktar, forsi qegħdin fl-adolescenza tagħhom, allura qegħdin fis-sekondarja u fettilli nagħmel kors. Ħażejn il-kors u żgur li mhux ħażin il-kors. Imma inti rajt jekk l-impenn tal-kors hux se jaffettwa r-relazzjoni tiegħek ma' tfal, tiegħek ma' żewġek, tiegħek mal-ġenituri tiegħek mal-ġenituri tiegħu. Kemm jiġrilna illi meta ma nkunux attenti għar-relazzjoni nieħdu for granted lil xulxejn u iwa dak nirranġaw b'xi mod u nippruvaw insibu soluzzjonijiet li flok soluzzjonijiet joħolqulna iktar problemi kif ġara f'dal-każ. Tant illi Abram kellu jkeċċija lil Ħagar. Abram spiċċa biex kellu jkeċċi lil Ħagar bibnu stess, bit-tifel tiegħu stess. Imma hawnhekk nindunaw b'xi ħaġa oħra importanti li semmejna l-bieraħ. Sara kienet mara dominanti. Kif tgħidej? U Abram veru kien ġwejjed miskina, veru kien ġwejjed, imma nafx kieku kien xatt minnkom kien xoqgħodilha daqshekk il Sara. Din qaltlu jmur ma' Ħagar mar ma' Ħagar. Qaltlu jkeċċi lil Ħagar keċċa l-Ħagar. Qaltlu jkeċċi lil Ismael l-ibnu keċċa l-Ismael l-ibnu. Barra stejjer oħrajn li nistgħu insibu fil-ktieb tal-Ġenesi. Fejn insibu lil Abram sottomess. Noqogħdu attenti għal meta jiġri jekk fir-relazzjoni. Ir-relazzjoni meta tkun skwilibrata, jiġifieri meta hemm xi ħadd jikmanda u xi ħadd jobdi, biż-żmien titkisser. Għaliex? Għax jew min ikun jikmanda l-ħin kollu, min ikollu ħafna responsabilità, min jikmanda l-ħin kollu, ħafna drabi jispiċċa ħafna responsabilità tat-tfal, tad-dar, tal-loan, tal-kontijiet, tal-kuntatti kollha mal-taxxa u l-affarijiet oħra kollha li għandhom x'jaqsmu mal-uffiċċji tal-gvern, kollox fuq persuna waħda, tispiċċa tejja. U tgerger u tmaqdar u tgħid u qatt ma jgħinni jew hi qatt ma tgħinni. Imma tejja mhux biss il-parti li jkollha ħafna responsabilità fuqha, mhux biss il-parti li dejjem tiddeċiedi, tejja wkoll il-parti l-oħra li dejjem tobdi. Xi snin ilu ltqajt ma' każ kien ilhom xi 13-il sena miż-żewġejn u ġie fuq ir-raġel u qalli jisma' għalien daqshekk ma' din il-mara. Qalli daqshekk. Qedlu joxxara qalli ħanilek qalli din il-mara kull kelma li ngħid jien qatt ma tat kasa. Kull deċiżjoni nieħu jien dejjem ħażina. Kont qiegħed fuq ix-xogħol għalli fl-aħħar sib persuna li tistmani, li tatni valur, li tiġi titlobni l-pariri, ma tkunx il-mara tiegħi tiġi titlobni l-pariri. Kull ma ngħidilha lill-mara tiegħi tiżvalutah, kollu ħażejn. U dak ħallija lill-mara. Mela lejja tista' tiġi mhux biss minn min qiegħed ikkaxkar jew jibbotta l-karettun, min qiegħed imexxi d-dar, imma lejja tista' tiġi wkoll min ikun qiegħed jiġi mkaxkar. Lejja tista' tiġi wkoll min ikun kontinwament qiegħed jobdi. Allura x'inhu l-aħjar fil-familja? Illi ir-responsabilità tinqasam. Illi jkun hemm deċiżjonijiet li tieħu l-mara u deċiżjonijiet li jieħu r-raġel. U nafdaw il-xulxejn jekk il-mara li r-raġel qaltlu isma' il-homework ejnhom int lit-tfal. Terġax tmur tiċċekkja fuq il-homework ta' tfal. Għax tkun qed tiċċekkja mhux biss fuq it-tfal imma fuq ir-raġel kif għenhom jagħmlu l-homework. Afdaħ lir-raġel. Ħalli l-biċċa xogħol jagħmilha kif għandu jagħmilha. Afdaħ.
Jekk inti tajtu dik il-biċċa tax-xogħol lir-raġel ħalli ħajamilha hu. Inti għandek deċiżjonijiet oħra xtieħu u r-raġel ma jindaħallikx fihom. Imbagħad ikun hemm deċiżjonijiet kbar li tridu tieħdu flimkien. U hemmhekk jista' jkun li ma taqblux. Hemmhekk jista' jkun li tiġġieldu. Li tiġġieled fil-ħajja tal-familja xi ħaġa naturali. Naturali. Jekk ma niġġieldu qatt fir-relazzjoni tagħna ta' familja ta' koppja jfisser li hemm xi ħadd jikmanda l-ħin kollu u hemm xi ħadd jobdi l-ħin kollu. U dik hija problema. Li apparentement ma tarajiex, ma tħossiex, imma biżmien ir-relazzjoni titerra. Imbagħad tiġi koppja qudiemek u tgħidlek Fader aħna ħanżarmaw. Jew għax aħna qatt ma ġġilidna, dik il-problema. Għax qatt ma ġġilidtu. Imma għaliex? Għax jekk qatt ma ġġilidtu xi fisser? Ifisser li qatt ma kontu intom ta' veru. Ifisser li qatt ma ħriġtu verament dak li hemm f'qalbkom. Imma xi ħadd minnkom żammu ġewwa biex tgħaddi dejjem tal-ieħor ħallej minn għalih iżomm il-kwiet u l-paċi. Allura nerġa' nirrepeti. Fir-relazzjoni hemm bżonn li tnejn li huma jieħdu r-responsabilità tagħhom. Li tnejn li huma jkollhom areas fil-ħajja tal-familja fejn jistgħu jiddeċiedu indipendentement minn xulxejn. Niftehmu fuqhom qabel, mela inti ħadd ħsieb l-attivitajiet tat-tfal, l-ekstrakurrikulari, l-isports, id-danza, u inti ħadd ħsieb l-edukazzjoni. Niftehmu fuqhom. U mexxu. Imbagħad hemm affarijiet iktar serji fejn il-koppja toqgħod bil-qiegħda u tiddiskuti. U hemmhekk jista' jkun li ma taqbilx. U allura hemmhekk jista' jkun li tiġġieled. It is okay li tiġġieled. It is okay li ma taqbilx. Insibu modi oħrajn kif nistgħu nimxu l qudiem. Nitkellmu jekk Alla rid fil-ġranet li ġejjin. Imma x'jiġri? Jiġri li jiġu 3 żgħażagħ, 3 irġiel għalilna l-ktieb tal-Ġenesi kienu għaddejjin fis-sħana ta' nofsinhar, Abraham kien fit-tinda, però t-tinda kienet imbexqa u Abraham kien qiegħed nofsu barra u nofsu ġewwa fil-bieb tat-tinda u jinduna bihom. U hawnhekk tiġri xi ħaġa importanti. Jinduna bihom Abraham u flok li jagħlaq it-tinda u jidħol ġewwa bħalma tagħmel Sara tibqa' ġewwa, tidħol ġewwa, ma trix tara nies. Sara ma tħossiex importanti, ma tħoss li għandha valur, anzi, Sara tmaqda lilha nfisha għax il-ħsieb tagħha, ix-xewqa tagħha ma seħħitx. Sara ma tirrispettax lilha nfisha biżżejjed, allura tingħalaq fi nfisha. Dik li tistaħba li toqgħod wara t-tinda hija simbolika ħafna, sinifikattiva ħafna, ma toħroġx, ma tesponix ruħha l-barra. Waħda mid-diffikultajiet, waħda mir-reazzjonijiet li nagħmlu meta tinqala problema fil-familja. Meta tinqala problema fil-familja ħafna drabi x'nagħmlu? Ningħalqu. U meta ningħalqu ma nsolvux. Meta ningħalqu ma nsolvux. Meta ningħalqu nerqu ġol-inkwiet tagħna. Meta ma niftħux bħalma jagħmel Abraham, ma niftħux it-tinda u nittawlu l-barra u naraw 3 irġiel li ma nafuhomx u nilqawhom. Interessanti dal-ġest li jagħmel Abraham. Ma jħarix biss lejn il-bżonn tiegħu, il-bżonnijiet tiegħu. Abraham ma jħarix biss lejn il-bżonn li m'għandux tfal. Ma jħarix biss lejn il-bżonn li issa anki Ħagar is-siftura telqet u jetu u Sara. Ma jinkwetax biss bih innifsu b'Sara u bir-relazzjoni ta' bejniethom. Imma jinfetaħ, jiftaħ it-tinda. Kemm hu importanti li niftħu l-bieb tat-tinda. Meta nkunu għaddejjin minn kull tip ta' problema ta' mart, problema ta' relazzjoni, problema ta' xi tip ta' addiction. Addictions tal-pornografija, addictions tax-xorb, addictions tas-sustanzi. Kemm hu importanti li aħna niftħu l-bieb tat-tinda. Ma nistaħbewx taħt it-tinda. Ma nagħlqux il-bieb bħalma tagħmel Sara tibqa' ġewwa. U dan jiftaħ il-bieb. U jgħidilhom tkomplu sejrejn għax għandi x'nagħtikom. Għandi x'nagħtikom. L-ikla offruta. Għandi x'nagħtikom. Il-familja għandha x'tagħti. Il-familja li nieqsa anki mill-bżonnijiet illi għalihom kienu daqshekk fundamentali bħal mhu l-bżonn ta' tifel għandha x'tagħti din il-familja. Għandha x'tagħti.
U jekk se tifoka biss fuq dak li jonqosha fuq il-bżonn, se tinqafer, se tibqa' magħluqa, se tinqeret fl-inkwiet tagħha. Jekk tinfetaħ u ssir ġeneruża, jekk tinfetaħ il-barra, tħares il-barra u tkun konxja u konvinta li għandha xtati lil ħaddieħor bħalma jagħmel Abraham, ibqgħu ċerti li ħafna drabi l-problemi anki l-iktar problemi seri jissolvew. Aħna smajnija darba jew tnejn, mhux hekk, ġieli smajna mhux hekk, adottaw u kellhom tarbija minn tagħhom. Kif tinfetaħ il-koppja, il-problema tkun li ma tkun kif tinfetaħ il-koppja tagħti l-ħajja. Kif tinfetaħ? Tista' tkun ħajja f'tarbija u tista' tkun ħajja f'elf mod ieħor. Kif ma tibqax iffukata fuq anfisha. Huwa riskju kbir, il-problemi li jkollna fil-ħajja tagħna ta' kuljum, anki problemi żgħar, jirriskjaw li jalquna. Imbagħad iktar u iktar jekk inkunu mbagħtu bihom, ara ma tmurx tgħid xi ħaġa lil dak jew lil dik, ara kien nkunu mbagħtu ħafna bihom, minn għalina kulħadd iffissat fuqna, kulħadd bil-lenti u ffukat fuqna, tiġina arwar. Għax mhux taħt it-tinta li nagħlqu, imma ninżlu taħt l-art. Taħt l-art ninżlu. U meta tinżel taħt l-art x'ikun qed jiġri? Tkun qed tmut, qed tindifen. Qed tindifen. Waqt li Abraham jiftaħ it-tinda u għandu ikel xjoffri u jgħidilhom ħantikom biċċa ħobs, imma da mhux biċċa ħobs tagħhom, naħseb li intu taqra tixtieq tkun wieħed minn dawk it-tliet irġiel, mhux hekk, tikol ikla f'tajjar tajba. Imbagħad l-oġol tajjeb, imbagħad il-baqta u l-ħalib tajjeb. Daw kielu ikla kbira. U dik l-ikla kienet it-turning point. Kienet il-bidla. Mhux biss f'Abraham imma anki f'Sara. Għax meta membru wieħed tal-familja jinfetaħ, anki wieħed l-effett jieħdu kulħadd. U Sara minkejja li kienet wara t-tinda xorta semethom li dawk l-irġiel jgħidulu qatt ngħaddu minn hawn sen oħra u Sara ikollha tarbija. Innutaw il-Sara kemm għandha sfiduċja fiha nfisha. Sara sfiduċjata u tibda titħak. Interessanti ħafna illi meta jkollna diffikultajiet illi ikunu akkumpanjawna l żmien twejl fl-istorja tal-familja tagħna, fil-ħajja tal-familja tagħna. Importanti mhux biss li ninfettħu hekk b'mod ġenerali, li nagħtu każ tal-bżonnijiet tal-oħrajn. Imma importanti wkoll li aħna nfittxu l-għajnuna ta' xi ħadd il barra mill-koppja. Importanti wkoll li nisimgħu il-verżjoni ta' xi ħadd li mhux parti minna, mhux parti mit-tinda, imma ġej mill-bogħod barranejn dawn. Importanti nisimgħu l-idea anki ta' persuni li huma esperti li jistgħu jgħinuna tassew. Importanti li nafdaw. Il-bieraħ tkellemna fuq is-suspett u fuq in-nuqqas ta' fiduċja meta jkun hemm is-suspetti. Fil-każijiet ta' diffikultajiet u l-problemi importanti li nafdaw anki l-idea ta' persuni li jistgħu jgħinuna. Jekk ma nafdawx persuni li jistgħu jgħinuna, r-riskju ta' fuq ikun li nibqgħu nduru fuqna nfusna u ma naslu mkien. Ngħidu dejjem l-istess diskorsi, nimmiskinaw kontinwament lilna nfusna, ara xi ġralna, allura kull darba niftħu l-ferita u nirrabjaw għalina nfusna għal xulxejn u anki għal Alla u forsi għall-oħrajn. U nibqgħu nduru fina nfusna u meta ddur fuq hekk innifsek x'tagħmel? Bħalma jagħmel Brejs. Brejs x'jagħmel xi jdur fuq innifsu? Jinżel l-isfel. Ninżlu l-isfel, naqgħu depressed. Naqgħu depressed. Kieku hemm persuni oħrajn imma minn barra li jtuna l-idea tagħhom serħu raskom li jerfgħuna, jenuna. U meta titkellem tinduna li kulħadd għandu l-problemi tiegħu. U l-problemi ta' kulħadd huma kbar. U l-problema tiegħi li kont naħseb li hija unika, li ħadd iktar m'għandu bħala, nispiċċa ninduna illi m'iniex waħdi. U nispiċċa wkoll inħalli li min idawwalni fuq il-problema. Sara ma tafdax, tibda titħak. Interessanti ħafna għax daw l-irġiel li xi drabi jitkellmu fil-plural aħna u xi drabi fis-singular jien, u anki darba minnhom jekk smajtu sew il-qari jgħidilna li kien il-mulej, interessanti ħafna, jgħidilha it-tifel
għad issemmih dak li qed tagħmel. Dak li qed tagħmel, dik id-daħqa li qed tagħmel. Iżak, aħna nistgħu nifhmu ftit, għax l-isem Iżak ġej mill-isem Itzħak, Iżak, Idħak. Dak li jidħak, Iżak, dak li jidħak. U lil-ommu Sara, Alla jrid jgħidilha u lilna Alla jrid jgħidilna illi ħafna drabi Alla jaqbad mad-djufija tagħna, man-nuqqas ta' fiduċja tagħna. Alla jaqbad mal-problema tagħna, dik l-istess problema li tkun kisritna għal tant żmien, dik il-problema li aħna nkunu tajna qalbna li tista' tissolva b'xi mod, meta niftħu t-tinda, meta ninfetħu għall-oħrajn u għalih, propju dik il-problema issir is-sors ta' tbissima tagħna. Tinsewx kif jispiċċa il-qari li smajna. Sara titbissem, da t-tifel jidħak li ġab li tbissima. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa. Mela dik id-daħka li qabel kienet ironika, dik id-daħka li qabel kienet kontra tiegħi nnifsi, nidħak biha nnifsi u nidħak bejk għax int qed tidħak bija, x'intejdi li se jkolli tarbija, issir tbissima, issir ferħ. Issir paċi tal-qalb. Meta niftaħ qalbi, meta ma nibqax magħluq, meta niftaħ qalbi għall għajnuna tal-oħrajn, meta niftaħ qalbi għal Alla. U jien u r-raġel nagħtu l-ħajja, u jien u l-mara nagħtu l-ħajja. Tista' tkun tarbija bħal fil-każ ta' Abraham, imma tista' tkun ħajja b'mod ieħor. Hemm diversi modi kif tagħti l-ħajja fid-dinja. Hemm diversi modi kif l-enerġija tal-imħabba, l-enerġija tal-ftuħ tista' toħroġ barra. Kif l-enerġija tal-akkoljenza ta' meta nilqgħu lil Alla u meta nilqgħu lil oħrajn fir-relazzjoni tista' tiżviluppa tikber f'ġejt għalina u għall-oħrajn. Dan hu li jagħmlu Abraham u Sara. Imma l-istorja ma tispiċċax hawn. L-istorja ma tispiċċax hawn. Mela Sara u Abraham ikollhom lil Iżak. Dawk jgħaddu wara sena u jkollhom lil Iżak. Immaġinaw Abraham u Sara fl-aħħar kellhom it-tarbija li huma dejjem xtaqu, li huma dejjem ridu, li kienet bżonn tagħhom. Imma Alla hawnhekk imexxihom pass ieħor u jgħidilhom dak li intom qegħdin timmaġinaw bħala bżonn tagħkom, bħala sodisfazzjon għal bżonnijiet tagħkom, aktar milli bżonn Iżak huwa rigal, huwa don, mhux bżonn. U hawnhekk hawn talima kbira għalina x'nitalmu. Ħafna drabi it-tfal tagħna nixtiequhom u forsi nwelduhom bħala bżonn. Imma bil-mod jgħalmuna illi aktar milli bżonn u aktar milli proprjetà xi ħaġa tagħna, aktar milli xi ħaġa lina, it-tfal tagħna huma rigal. It-tfal tagħna huma offerta illi Alla jagħti lilna, huma rigal li Alla jagħti lilna, li aħna msejħin biex nieħdu ħsiebu. Imma din mhux dejjem nitalmuha mill-ewwel. Jitgħallimha mill-ewwel pereżempju min ibati ħafna biex ikollu tfal. Imma min jiġi kollox naturali, trid iż-żmien biex tinduna li t-tfal huma rigal. Bil-mod tibda tinduna illi t-tarbija reali, it-tarbija ta' veru, hi differenti ħafna mit-tarbija li kont toħlom bija meta kienet f'ġufek. Hi differenti ħafna mit-tarbija li kont timmaġina forsi qabel ma sirt ila jew qabel ma sirt missier. Qatt ma kont timmaġina forsi li se nagħmillek 3 xhur 4 xhur mingħajr ma tħallik qatt ma torqod sew bil-lejl, jew iżjed, qatt ma kont immaġina. Qatt ma kont immaġina li ser tkun proprju kif inhi. Ħsibta mod ieħor, xtaqta mod ieħor. U dan kollu bil-mod jgħallimna li t-tarbija tagħna għalkemm tagħna imma mhix tagħna. It-tarbija għalkemm fil-bidu
tista' tiġi biex tissodisfa l-bżonn li nkun missirja u li nkun omm u nkun proud bija din it-tarbija u hekk għandu jkun, imma bil-mod il-mod nibda nitgħallem li din it-tarbija rigal. Li din it-tarbija tiegħi sa ċertu punt, sa ftejt. Il-parti l-kbira din it-tarbija mhix tiegħi, ir-rigal. U dan hu li jinduna bih Abraham meta Alla jgħidlu aqbad it-tifel l-uniku wieħed, interessanti Alla kemm hu sarkastiku, kemm hu jibes, almenu apparentement. L-uniku wieħed li għandek, dak li inti tħobb, l-uniku wieħed tiegħek u ta' Sara, dak li inti tħobb uħudu fejn se nurik jien biex toffri juli b'sakrifiċċju, biex toffriħ lili. Din ix-xena kważi makabra, kważi tal-biża tkexkixna. Kif jista' jkun Alla jitlob missier joffrilu b'sakrifiċċju lill-ibnu. Però din ix-xena tiġri kontinwament fil-familji tagħna. Tiġri kontinwament fil-familji tagħna. Bil-mod il-mod Alla jallimna li t-tifel tiegħek mhux tiegħek, li t-tifla tiegħek mhux tiegħek. U kif jallimilna dejn? L-ewwel xokk, fl-ewwel xogħol ma twelejt. Għax qatt ma kont tistenna li t-tifel jew it-tifla tiegħek se jkunu kif huma. Imbagħad huma jikbru. B'mod speċjali fl-adolescenza. 11, 12, 13, 14, 15. Tibda tinduna li dawn it-tfal huma differenti minnek. Li dawn it-tfal jaħsbuha b'mod differenti minn kif taħsibha int. Jibdew jgħidulek ma naqbilx miegħek. Jibdew jgħidulek inti skadowt. Jibdew jgħidulek inti ma tifhimx. U x'jiġri? Interessanti. Fl-istess waqt dawn it-tfal li rridu nħobbuhom għax huma tagħna biċċa minna. Nibdew ukoll nirrabjaw għalihom. Nibdew ukoll inħalluhom iqabżu ilna. Nibdew nindunaw li ma nistgħux nikkontrollawhom għal kollox. U f'dak il-mument Alla jkun qiegħed jgħallmek tħobb anki dak li mhux tiegħek. Dik il-parti fejn ma jaqblux miegħek dik mhix tiegħek. U jkollok tħobbhom bija. U Alla jkun qiegħed jgħallimna allura li dawn it-tfal mhumiex kollha kemm huma tagħna, li m'għandniex kontroll sħiħ fuqhom. Alla jkun qiegħed jgħallimna li dawn huma rigal, li dawn huma persuni differenti minna. U bħalma jien ngħid, jien għax jien hekk naħsibha, it-tifel u t-tifla tiegħi ta' 16-17 sena ukoll tgħid jien għax jien hekk naħsibha. U daqskemm għandha saħħa il-jien tiegħek, għandha saħħa il-jien ta' dik it-tifla u ta' dak it-tifel. Daqshekk għandha l-istess saħħa. Mhux tiegħek għax għandek esperjenza iktar, hija aqwa iktar f'saħħitha minn tagħha le, jew minn tiegħu, le. Qiegħed jitwieled il-jien psikoloġiku. U Abraham jgħix din l-esperjenza. Din l-esperjenza hekk qawwija. Alla jgħidlu offri juli. U Abraham iħallih lil Iżak, iħallih. Jagħmel biex ngħid hekk luttu fuq Iżak, iħallih jitlaq, iħallih ikun differenti lil Iżak. Tant li wasal saħansitra biex joffriħ lil Alla u Alla jżommlu idu. Kemm hu moviment doloros, kemm hu moviment li jġib weġat fil-qalb tal-omm u tal-missier. Meta tara tifel tifla jitbedu minn dak li rittient, minn dak li xtaqtint. Imma fl-istess waqt daqs kemm hu utli l-uġieħ tal-ħlas meta tajthom it-twelejt fiżiku daqshekk ieħor u utli l-uġieħ tal-ħlas psikoloġiku. Meta jien tħobbhom u tarawhom differenti. U tħobbhom differenti minn kif tridhom. Tħobbhom differenti minn kif xtaqthom. U dik hija challenge kbira. Dan hu li jitgħallem Abraham. Meta Alla jitolbu lil Iżak. Interessanti ħafna ftit wara x'jiġri. Jiġri li kejf jinżlu mill-għolja mill-muntanja, Iżak jibda jaħseb biex jiżżewweġ. Interessanti. Bħalli kieku qabel ma Abraham kien kapaċi jitilqu, jirħilu lil Iżak,
bħalli kieku qabel ma Abraham ata il-kordon ombelikali għal kollox minn ma jibnu Iżak permezz ta' din il-prova, Iżak miskin ma kienx kapaċi jiżżewweġ. Ma kienx kapaċi jitlaq u jimxi fuq saqaj. U kejf jinżlu minn fuq il-muntanja, Iżak jibda jaħseb biex jiżżewweġ. Ħaniqfu hawnhekk. Illum quddiem Ġesu sagramentat nitlobkom jew nissuġġerilkom titolbuh xi ħaġa partikolari. Biex it-tfal tagħna, almenu min għandu tfal, it-tfal tagħna ma nqisuhomx iktar bħala bżonn, bħala xi ħaġa li tissodisfa lilna. Imma nqisuhom iktar nitolbu lil Mulej biex jgħinna nqisuhom iktar bħala rigal, bħala don. U meta jiġri hekk, aħna nfittxu iktar il-ġid tagħhom ta' veru, aktar milli nfittxu il-ġid tagħhom biex ingawdu aħna. Nfittxu l-ġid tagħhom għalihom, mhux il-ġid tagħhom għalina. Jew nitolbu lil Mulej din il-grazzja. Din il-grazzja biex bħala Abraham aħna nkunu kapaċi noffru l-ikla. Noffru ikla ġeneruża, ikla kbira. Din il-koppja li tinfetaħ. Dawk li m'għandhomx tfal, jew dawk li t-tfal tagħhom diġà telqu, li tolbu lil Mulej biex jgħinna ħalli l-koppja tagħna, l-familja tagħna tinfetaħ. Tinfetaħ dik it-tinda, niftħu dik it-tinda. Għax meta tinfetaħ it-tinda ma nistaħbewx iktar warajja, tista' toħroġ il-ħajja. U l-ħajja tagħti gost u sodisfazzjon mhux biss barra, imma anki wkoll fit-tinda. Mill-fajs tal-kant inkantaw mill-ewwel paġna l-innu Għażiż Mulej. Għażiż Mulej, kull tifħir nagħtik, inħobbok wisq nadurak kull ħin. Il-qagħda tal-qalb li hu jħireġ mill-qalb, bħall-fwieħa tal-ward jew tal-inċens tul is-snin.
Mulej Ġesu intant tħobna li mhux ingħalaqt fik innifsek imma inftaħt għalina tant li ftaħt anki ġembek li minnu ħareġ demm u ilma li minnu ħarġet l-Ewkaristija li qiegħda qudiemna. Mulej Ġesu għatina li nkunu familji miftuħa mhux iffukati fuq il-bżonnijiet tagħna imma konxi mill-ġid li rċevejna minn għandek nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex nagħtu dak li nistgħu il-barra, niftħu l-bib tat-tinda tagħna biex ngħinu lil ħaddieħor. Inkantaw flimkien dal-misteru. Dal-misteru ħarku btejna ejjew mela naduraw quddiem ir-ried il-ġodda surit ħodma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi lej jaraw. Lil-missierien roddu liben qalbna kollha kull tifhi lejhom ma tberik talbna imħabbitna l-fuq it-tih lill-ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Isem qaddes tiegħu. Imbierak Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierak l-isem ta' Ġesu. Imbierak għall-qalb imqazza tiegħu. Imbierak id-dem għażiż tiegħu. Imbierak Ġesu Kristu veru Alla tal-artal. Imbierak l-Ispirtu Santu Parakletu. Imbierak Alla Marija Santissima. Imbierak għall-imqazza immakolata konġestjoni tagħha. Imbierak it-tloglu jistaħħa fis-sema. Imbierak l-isem ta' Marija Verġni u imbierak San Ġosep għarus kastismu tagħha. Imbierak Alla fl-anġel u għall-qaddisin kollha tiegħu. Atima poplu talla atima gensimaddes im lil Christus
Grazzi, il-lejla tajba.